Ir-residenti ta' Marsa Scala jinsabu mwerwrin f'darhom stess wara li l-lokalità tagħhom fl-aħħar jiem sfadvit ma ta' mewġa ta' serq. Dan joħroġ biċ-ċar anke mill-kummenti tar-residenti fuq il-midja soċjali fejn esprimew it-tħassib tagħhom għal dak li qed iseħħ. Mill-kummenti li ttellaw online biss u li allura jafhem każi oħra li ma nafux bihom. Fl-aħħar jumejn biss seħħew mill-inqas 8 każi ta' serq jew attentati ta' serq. Fost il-każi dak ta' familja li waqt li kienu qed jieħdu l-kolazzjon fid-9 ta' filgħodu raw raġel miexi fit-terrazzin u skoprew li kien daħal fis-sular ta' fuq u qalleb il-kxaxen tagħhom. Dan il-każ seħħ fit-triq Thomas Ashby. Fit-triq il-Mindba din id-darba ftit wara s-6 ta' filgħaxija persuna jew persuni mhux magħrufa serqu residenza waqt li sida kien qed jinħasel. Minn hawn instaraq wallet u xi flus ta' tifla jiem wara li l-istess sidien kienu raw żagħżugħ nieżel jiġri t-tarax ta' residenza tagħhom infixkel mal-rom. Fit-triq l-aħmar seħħ każ ieħor bis-sidien ta' residenza jinnutaw l-instaraq wallet mill-kċina waqt li minn Mażonett fit-triq l-Ikħal mal-jum ħalliel daħal minn tieqa minkejja li fuq ġewwa kien hemm mill-inqas 3 persuni. F'dan il-każ il-ħalliel ħalla marki tas-saqajn li ġew analizzati mill-pulizija. Is-sibt li għadda xi ħadd daħal f'ħanut u f'5 minuti sakemm is-sit il-larga battal il-flus minn portmoney u ħa basket illi rema aktar tard minkejja li f'residenza li tifforma parti mill-istess binja kien hemm mara u tifla wkoll. Net News bat mistoqsijiet lill-pulizija fejn staqsejna kemm il-serqa seħħet f'Witilgħin fl-aħħar jiem u x'miżuri ulterjuri ttieħdu mill-korp tal-pulizija. Jidher li bħala miżura ta' emerġenza, il-Kummissarju tal-Pulizija u s-Supretendent inkarigat mid-Destrett ordnaw żieda fir-rondi.